Il-kriżi li għandna aħna u kriżi kkawżata minn deputat mhux minni. Il-kriżi kkawżata minn xi ħadd illi ma jridx joqgħod għad-direzzjoni tal-kap tal-partit tiegħu. Tajjeb, mela dik il-kriżi nindirizzawha. U nindirizzawha fl-istrutturi tal-partit kif għandna nagħmlu meta jinqalgħu dat tip ta' affarijiet. Jien ma nistax u nkun qed nagħmel żball kbir. Jekk din il-kwistjoni ta' deputat li qed jirribella x'ma sarx Ministru, nikkonvertija f'kwistjoni ta' fiduċja fil-gvern meta hija ovvja li l-kwistjoni mhijiex fiduċja fil-gvern, il-kwistjoni hija fija. Hija u li qed jiddikjara li lest li jservi taħt kulħadd, però mhux taħti. Mela ejja niħandiljaw dik. U dik hija kwistjoni kollha. Jekk l-MHRA tiġi tgħid li jisma' għandna bżonn li t-turiżmu nagħmluh taħt Ministeru. Għaltlek fl-2008. Iva. U jekk il-GRTU tgħid li għandna bżonn is-self-employed ikollhom il-Ministru tagħhom. Huma jekk insib backbencher, deputat, segretarju parlamentari, Ministru li jgħid li Prim Ministru min jaf kif ikun nagħmlu jien nisma'. Imma nisma' mod u niġi meddet mod ieħor. Jiena li xi ħadd jgħid li jew tagħmel kif qed ngħidlek jien jew nkella nwaqqa gvern dak mhux aċċettabbli. Eskludi li l-sitwazzjoni ħadd wassal għall-elezzjoni? Le ma neskludi xejn, però mhux ta' nkun jien li nikkawża. Pajjiżna m'għandux bżonn dik. Pajjiżna bħalissa għandu bżonn li jkun ikkonċentrat fuq l-affarijiet li għandu bżonn jindirizza fil-mument partikolari li qegħdin niffaċċjaw. Jiena l-kwistjoni ta' x'għandu jagħmel MP hija ċara għalija. Il-membru parlamentari jitla' mhux fuq is-saħħa tiegħu nnifsu. Jitla' fuq it-ticket tal-partit. Min ma jaqbilx mal-gvern għandu jirriżenja. Jekk huwa ħareġ ma' partit għadu joħroġ relativament non quantity backbencher adottila l-ewwel darba, tajjeb, jippretendi li kull ma jidirlu isir kif iridu u mhux qed jaqbel mal-partit li ħareġ miegħu, jirriżenjaw. Jirriżenja għax ħadd oħra minn floku. Imma ma tistax inti tirrikatta pajjiż, gvern, partit, għaliex ma tqabilx fuq di, ma tqabilx fuq l-oħra, trid di hekk, trid l-oħra hekk. Dika jiena nara stramba ħafna. Jekk hu se jibqa' b'dil pożizzjoni naqbel magħhom perfettament. U wara kollox għandu dak is-siġġu misluf lilu mill-poplu li votalu. Misluf. Għaliex irid jagħti rendikont ta' dak is-siġġu li huwa jokkupa. U l-poplu li votalu huwa poplu nazzjonalist. U irid jagħmel il-kalkoli tiegħu sew.